Bdew meta kienu żgħażagħ fl-Isla. Tkun mis-sawt tara l-passjoni li għandha man-nies għall-mużika. U kienu jiltaqgħu f'kamra żgħira. Kienu idoqqu Old Prison Street. Fi żmien xejn faċli. Kien diffiċli ħafna biex taqbad art. Band Maltija. Ma jaqtawx qalbu. Kull jum, bis-sebtu bil-ħadd, rehearsals biss. Mbagħad kien jiġi ma kien jgħidilna għandna gig, pereżempju jtina data. U jikbru. Ma sibx kien hawn band dam over 25 years. Baqatiela mix-xej, għax litteralment mix-xej. Sakemm isiru l-aktar band popolari f'Malta. Ħodu baż il-lejla u qabżu magħna. All the best. Laħan jieħdu baż. Il-Winter Moods. Tminja ta' wissu tas-sena 2010 fuq il-Fosos tal-Furjana. Il-post fejn isiru kunċerti kbar ta' artisti internazzjonali. Għall-ewwel darba, kunċert ta' band Maltija fuq il-Fosos. Kunċert tal-Winter Moods. Kellhom biża' kbira li l-Fosos mhux se jimlu. Konna għamilna ġimgħat ngħaddu minn hemm jien u Ivan. U konna jlu kif se nimlew. Band weħeda torganizza konċert fil-Fosos. Kien riskju enormi għalihom. L-akbar pjazza f'Malta mhux faċli timliha, iżda xorta jsir minn kollox biex jiġu kemm jiġu nies fil-kunċert ma jkun jonqos xejn. Emozzjoni kbira. ħadd ma kienu jagħmel make-up, fil-fatt vera nżommu sottili il-make-up fuqhom għax jieħdu qattana tera hawnni. Għat jgħajtunna fil-fatt, guys down, għanitilgħu. Thanks for your support, always. I wanna be here every day. Thank you guys. See you. Good luck to all. In-nies li jieħdu ħafna mill-mużika tal-Winter Moods nemmen li kapaċi jgħinu lill-band li tagħmel dil-ħolma ssir realtà. L-ewwel darba li grupp Malti irnexxielu jiġbor daqshekk nies. Soltu l-Maltin li jkunu hemm tarhom iwers u jgħid jaqbżu fuq dar xulxin għal xi idolu tagħhom barrani. Qed jagħmlu hekk għal Malti bħalhom tossu kburi ferm. On drums, Mr. Carl Falk! On keyboards, Matthew Robinich u Bobby! Malta huwa sinifikattiv, nasab għas futbol. On bass, Joseph Rizzo Ħajta! Olma, li ġejta. On guitars, Sergeant Melvin Caruana! Il-Maltin juru li talent lokali u importanti, ħaġa importanti. One big happy family! Illum hawnhekk hawn il-fuq minn 9,000 ruħ li huwa rekord ieħor għal-band Malti. Inkredibbli li hawn dan niskolla. Is-supporting act tal-kunċert kien il-grupp Cruise. Vera warm, vera nice, iċabxbu magħna, u naqbżu magħna. Din Deborah, il-mara ta' Ivan Grek, il-kantant tal-Winter Moods. Deborah hija wkoll il-manager tal-istess band. Hija segwit parti mill-kunċert tal-Fosos minn nofs il-pjazza. Tkun qed issegwi x-show minn f'nofs l-udjenza, emozzjoni ta' barra minn hawn. I mean, tħossok parti mit-tim li tella dak ix-show, imma at the same time
jiena xorta nħossni bħala waħda mill-fans tagħhom. Jiena għalija xi ħaġa kbira narhom hemm in-nies warajhom Kien hemm min beda jibki, kien hemm nies li vera tieħu pjaċir l-emozzjoni li kien hemm. Minkejja tħejjiet kollha xi ħaġa dejjem irid jinqala. Il-band kellhom in-ear monitors. Għal xi raġuni hemmhekk ikunu qegħdin jisimgħu il-beat biex ikunu jistgħu jdoqqu d-diska. Għal xi raġuni daħal radio Taljan. Ivan beda jisma' xi ħadd ikanta sjammu la koppja più bella del mondo. Iżda dan ma kienx kollox. Dakinhar tal-kunċert tal-Fosos, il-band minnhom sparixxew minn fuq il-palk. In-nies ħasbu li ħadu break. Ħadu break issa jerġgħu jitilgħu. Imma minn flok kellna B-stage, aħna ngħidulu B-stage, dan huwa palk żgħir f'nofs in-nies. Huma kellhom jinżlu minn fuq il-palk u jmorru għall-palk li qiegħed f'nofs in-nies. Problema hekk kienet li tant kien hemm nies li ma setawx oriġinarjament ħsibna li ħajaddu minn wara u jidħlu minn ġemp. Ma setawx kien hemm wisq nies. Allura kellhom jinżlu mill-palk, jgħaddu minn qudiem il-Knisja ta' San Popolju, daħlu fil-ġnien ta' wara u ħarġu minn wara. Sa frattant Ivan, u l-band kollha jiġru għax dan ma tantx kien hemm ħin. Allura fil-li qed jiġru madwar il-Fosos, fil-li tela on stage, u Ivan qed jibda jkanta, kulħadd trid jibda jdoq, ġifieri titkellem ma' Ivan jgħidlek kien bla nifs. Le, kuntenti ħafna. Għajjejna wkoll. Kif rajt in-nies hekk ħadd gost, tillaħu kemm ġew nies jaraw nillum. Bera daqqejnek bil-qalb, tajna kollox. Sorprendejna ruħna, il-crowd reġet attendit beħġara. Il-konsert wara kemm id-diski tagħhom ma' viċin in-nies, emozjonat wisq. L-akbar kunċert. L-akbar kunċert fl-istorja ta' Winter Moods. Storja li bdiet fis-snin 80 fl-Isla. Fil-bidu ma kienx Ivan Grek il-kantant tal-band. L-ewwel kantant tal-Winter Moods kien Jesmond tat-Tart. Aħna mill-Isla kollha konna ħbieb, dilettanti tal-mużika. Iktar li konna nisimgħu nixxu d-diski, immorru għand xulxin nisimgħu d-diski. Ma bdiet tikber il-ħajra li nitalmu ndoqqu strument. U bdejna mmorru għal-lezzjonijiet għand Willy Saliba, konna morru x-xajra ta' Zabbar. U bdejna nirreħelsjaw xrajna dak iż-żmien mingħand Karabotti il-belt, konna xtrajna strumenti, konna ftit ġodda, ftit second hand. U l-ewwel ma bdejna fis-salott tant ommi. Bdejna l-ewwel darba dak kienu ħajdoqqu ġolazzjoni Kattolika l-Isla u ta' żgħażagħ li konna qegħdin ġol bar nixorbu u beta telu jdoqqu, telu daqsxejn imlaħ il-ħin u ma qed ngħidlek għamlu f'Roma kienu. U jiena u l-Bobby għednilhom isma' ma tistax toqgħu sejrinek, ejja ħanoħdu ħsibkom aħna. Michael huwa ħu Joseph Rizzo li jdoq il-bass. U l-Bobby huwa Etienne Robinich li llum idoq il-keyboards. Dak iż-żmien dawn it-tnejn offrew li jgħinu lill-grupp. Etienne dejjem kien dilettant fit-teknoloġija u dejjem bil-kodba jistudja. Moħħu kien hemm, fimt. Mbagħad armajna kamra, speċi ta' studio żgħir, kulħadd jirranġa, kulħadd jaħdem ġo fih. Iż-żgħażagħ tal-Isla kienu jħobbu ma xraw band tagħmel daqsxejn ħoss, fimt. L-ewwel li ma kien jisimna Shades of Darkness, konna ħadna sem f'Malta Sajf.
Winter Moods naħseb illi ġew Rizzo kien għażlu. Winter Moods oriġina li konna nintefu ġo garax f'lejliet xitwin, nikbu l-mużika, bekk ġie l-isem, dak il-bordati xitwinek. Naħseb l-ewwel band li konna bil-roadies aħna. Kenna literalment 5 min-nies imorru jarmaw l-apparat, un bat iġu l-band jagħmlu soundcheck u daqshekk. Xumbat jiena spiċċajt magħhom ħabba raġunijiet ta' xogħol. Wara Jesmond, il-kantant il-ġdid ta' Winter Moods kien Ivan Grek, mill-Isla wkoll. Ħana mrobbin flimkien, 4 minna u konna nafu l-iskola flimkien, ġifieri il-familja tagħna nafu ġifieri. Kienu 5 tiħbib jintaqgħu iduqqu bin-natural tagħhom. Fil-bidu ta' band mhux faċli ssib minn qabdek id-doq x'imkien. Isek tittiżattat jew titlob titkarrab biex ikollok daqsxejn ħin biex tesprimi jew turi daqsxejn it-talent tiegħek. Kien perjodu ikraħ ħafna r-rock Malti. Kien perjodu fejn jien pereżempju qed immur kunċert ta' jinnaf Nazareth, pereżempju. U l-bands li hemm qabel Nazareth, il-Maltin jajruhom biex jinżlu minn hemm ħalli jitilgħu Nazareth. Ma kienux jeżistu sponsors dak iż-żmien tittara minn fi ħadd ikri. Jussaqsil tal-kultura jibatlek private għan-nies u tittara minn fejn ħaġġib l-affarijiet biex tixtrilhom anke jmorru ndoqqu, ħadd ma kien itik xejn qabel, tixtrilhom drinks lill-band u l-ilma u ma kien hemm xejn sponsors dak iż-żmien. Michael jiftakar wieħed mill-ewwel kunċerti fir-Raffles Disco. Niftakar darba minnhom kien ġi Clyde Poole għalli nixtieq norganizza konsert. Clyde Poole, illum il-Ministru. U għennieh biex jorganizza konsert, dak iż-żmien kien għadu żgħir minħal qormi. Ivan Grek ma jdubx wisq ma' Winter Moods. Tgħidilna li Josette Grek Hamilton, oħt Ivan stess. Meta kellu 16 sena, kien mal-Awstralja għaliex kienu ġew ħut il-mami, għax il-mami tiegħi għandha ħafna ħuta jqogħdu l-Awstralja, u kienu ġew għal-holiday u għalula speċi isma' ħantellaw ħmana għalula speċi kollu esperjenza hemmhekk u jista' wkoll jaħdem mbagħad jerġa' jirritorna Malta ma jkollu esperjenza nieħdu ħsiebu. X'intela Ivan, naħseb jiena ħadna skors għax Ivan kien tajjeb, konna nafuh, kien tifel mill-Isla, wieħed minna, fimt? Iżda wara Ivan, il-Winter Moods malajr isibu kantant ġdid. U l-kantant il-ġdid ta' Winter Moods ikun Mark Donohue. Kien sifer Ivan, kien telaq l-Awstralja, u kienu ċemplu l-dar, u nistgħu ġun kelmuk niftakar kien Joe, Rizzo u Huħ, dak iż-żmien Huħ Michael kien jimmanagġihom. U ġew id-dar, għallu li aħna tal-Winter Moods, dak iż-żmien kont naf minnu, ma bħala jisem. Kenna following li ma tantx kien hawn bħalu dak iż-żmien, ġifieri il-following tal-Isla u tal-Kottonera kien qawwi daqs kemm qawwi llum, ovvjament illum laħqu mhux tal-Kottonera biss, laħqu Malta u Għawdex u l-immaġinazzjoni ta' Malta kollha, imma dak iż-żmien kellna following esaġerat. Dak iż-żmien ma kellna xejn. Dak iż-żmien ridna nsibu recording studio, rid ikonna ftit flus imġemmajn u nirrekordjawhom. Ma kenniex ġifieri dak il-PR li jeżisti tal-lum. Imma meta rrekordjajnihom, isna ħaqna d-dinja wkoll għax kulħadd kien jifraħ dik in-naqra li kellu. Minkejja li jirrekordjaw, mhux dejjem kien faċli li diska ta' band Maltija tindaq fuq ir-radju. Jien kon nispjega lill-band stess kemm hu diffiċli biex preżentatur jaqbad diska ta' band Maltija u jdoqqa qabel U2, pereżempju, jien qed nagħmel programm rock. Mela tindoq U2, naf Led Zeppelin, Deep Purple, u mbagħad ħandoq diska Maltija. Jekk dik id-diska Maltija ħatkun ta' valur baxx immens, kwalità ta' recording baxxa immens, ħadd insema kera. U mu ħadna minnhom ebda ġid u kon nispjegalhom. Ma nistax indoq dal-materjal għax mhuwiex materjal ta' kwalità ta' radju. Ħarsu ftit lejn dan ir-ritratt. Da mhux ir-ritratt minn photo session. Dan ir-ritratt ittieħed waqt tiġ. Da flus ma kenniex. Allora ġew kollha black tie, bit-tax, u ħadna photo session fit-tix tiegħi.
Mark Doneo jiftakar xi gigs li kien kanta ma' Wintermoods. Il-grotta Għawdex, konna minna u għetajab il-grotta Għawdex. Jiena, il-Bob Għawetjen u ieħor George il-Bejzer ġab il-van, fl-4 ta' filgħodu bejnieħ 3 minn nies. Suma qegħdin id-dar relax. Bir-rowdi su tlajna. Armajnilhom il-grotta, ġew f'xi sigħata wara nofsinhar huma għamlu soundcheck, xi l-4 ċemplu li qalu li ġejjin in-nies għax konna minna 3 privates mill-isla. 3 privates. Unżelt għalihom li bnadar tal-isla u xalata, insomma. U ġew ħadna pjaċir. L-Axis dak iż-żmien l-lum għadux jeżisti, konna 4 banet, dejjem konna wieħedna b'supporting act, ma di tal-Axis żewġ banet konna aħna u l-Brainstorm. Kenna xi ngħidu ma sar xejn. Ma nafx kien għala fuq il-ħin u għala daqsxejn ta' panik. U ma konniex daqqajna l-unika darba. Jidher li kien hemm pika mhux ħażin bejn Wintermoods u Brainstorm. Il-Brainstorm ta' Mark Storm, mhux il-Brainstorm ta' Gianni. U da Mark Storm, teenager, kien gustus, u kien l-ewwel darba li kellna pin-up artist ta' Malta, li tfajliet kellhom kalendarju bwiċċu mal-gwardaroba tal-Kamra ta' Sodda da' Mark Storm, kien ħelu. Kien qisu Bon Jovi meta kien għadu żgħir. Wiċċu kien jiġbed ħafna fans. Allora kien l-ewwel darba li jien personalment bdejt nisma' twerżiq ta' tfajli. Kif jitlaw. Darba anke logħba futbol labu kontra xulxin. Wintermoods kontra Brainstorm. Intant, fost id-drummers li kellhom Wintermoods matul iż-żmien, hemm wieħed li nafuh fuq it-television. Ħarsu leħsew. Araftuh lil Pier Portelli? Iva, Pier Portelli kien drummer ma' Wintermoods. Fi żmien Mark Doneo, Wintermoods tiġihom iċ-ċans li jidru fuq ir-raj. Ir-raj kienu jorganizzaw kunċert fuq television, kienu jistidnu banet mid-dinja kollha. Stidnu lilna. Aħna isna 4 miljon lira, dak il-ħin heart attack tagħna, fis-sens ġifieri li se nagħmlu xi ħaġa kbira hekk, kienet il-ħolma tagħna. Waslet l-informazzjoni li mhux se jsir il-kunċert mid-Dipartiment għaw Malta, minn Dipartiment Governali għaw Malta, li mhux se jsir. U ħadnija bi kbira. U għajna għaf depression żgħira ta' boys li konna għadna la mhux se jsir. Bad luck, konna żventurati. That August rajni fuq television, jien rajtu fuq television, dak kien isir tard bil-lej, minn nofs il-lej sa' 3 per eżempju, u rajtu jisir live fuq television. Ovvjament ħatta kbira, u ma ta' tnajt li sabi għattilom fuq ekki ġilidna. Kienet issa daħlet il-misħuta politika fin-nofs, għadna missu għalinna, taf kif la kenna l-kuntatti missu għalin nisma m'għandniex flus bizzejet jew xi ħaġa. Dak iż-żmien kont imbiħ id-darjien biex imur, u sabi l-oħra kienu wkoll. Kont imbiħ ruħi biex imur, kieku qalulna m'għandniex fondi, fuq hekk ġilidna. Matul iż-żmien kien hemm diversi membri li nbidlu fil-Wintermoods. Minn fost daw kien semmu 2 li għamlu żmien twil idoqqu mal-band. James Vella li kien id-drummer għal 15 sena. U Steve Caruana Smith, kitarrista u wieħed mill-fundaturi tal-band. U laqgħet insemmu l-fundaturi, fadal wieħed biss li kien idoqq mill-bidu u għadu jdoqq sal-lum. Joseph Rizzo, tal-Bass. Kellu xi 3 snin kienu daħluh l-ewwel darba, 3 snin 4 snin. Kienu jagħmlu programma Malta biex imbagħad imorru Zekkino Doro. U niftakar tant kien żer li biex ikanta l-Azzjoni Kattolika kienu poġġulu kaxxa tal-luminata biex jitla biex jilħaq fuq il-ġismu. L-ewwel grupp favorit tiegħu naħseb kienu l-Boomtown Rats. Jiena dejjem fil-Wintermoods niftakru. Mbagħad kien waqaf sena meta iżżewwiġna, dik is-sena li żżewwiġna, u mbagħad reġa' Joseph għadu żgħir, għadu żgħir mit-tul. U Joseph għadu żgħir, għandu 46. Ejja. Imma għadu żgħir, anki u Joseph. Naħseb jien iżid tassoċjah ma' żgħażagħ milli għadu żgħir f'qalbu, għadu żgħir f'moħħu. Iżid tassoċjah ma' żgħażagħ milli miegħi biex nifhem man-nies kbar. Joseph il-bassist li huwa l-band, il-persona li kien ifforma l-band, naħseb huwa daqsxejn l-iktar wieħed
Imqar. Dan huwa li jaqqat il-winter ma kieku ma' Joseph ma kienx ikun hawn. Fil-mużika mqareb, mhux fil-ħajja. Eh, le. Jien billi qed nixxieħ naqra qed neħu għalija. U qed jgħidu li mela għandek il-menopawża jew Jisu l-kultura tal-bendi li hekk in-nies jinku ħafna. Min wara l-kwinti dal-waqt se noħorġu f'nofs il-fosos. U nsegwu aktar siltiet mill-kunċert. Dal-waqt insiru nafu dwar il-ħbiberija bejn Wintermute u John Lucas. Ġejt lura Malta fit-2008, kelli mama qiegħda tmut u waqt li kont hawn Malta skoprejt kemmi massive il-band Wintermute. I was like amazed that a band could have all this following. Ivan Greg Wintermute. Iżda qabel nifqu, insegwu biss ftit mill-Malta Music Awards li rebħu l-Wintermute. Marigold Winter. Il-biografija tal-Wintermute tkompli dal-waqt. ...1993, Festival tal-Kanzunetta Maltija. John Lucas u Marita jkantaw Love We Share. Wieħed mill-backing vocals huwa Ivan Greg. Kenna bżonn two backing vocalists, a female and a male. U Marita rrakkomandat lilu u xi ħadd ieħor kien irrakkomanda lil Marta Stanti. He's good. The boy's good. The boy is much better than what you see. That is so great. Waqt il-kunċert tal-Fosos, Ivan ikanta diska ta' John Lucas. Diska tal-1970, Can't Afford to Lose. Xis-sena l-oħra kont diagnosed lung cancer u għataw li lung ġifiri u ma konx naf xajġri minni. Can't afford to lose you after all this time. Kien iċempilli u kien jgħid li ara, I'm looking forward and you should. Konna mellu, yeah, maġu qalbi konna li mux ħassir. Coming closer to the time, we realized li ma konċ materjal li nistan sifer jew li nistan kim mur fuq stage, probably f'wheelchair, mux bil-wif ankanta. Il-ħolma ta' John ikanta ma' Ivan fuq il-Fosos ma' seħx. Il-lejla kellu jkun guest magħna, nitolbu għalih biex ikun guest magħna darb'oħra. Min vlog John jgħaddi messaġġ lil folla b'filmat. Malta's biggest rock band. Bigger than you two locally. Thank you all. Can't Afford to Lose. Fuq il-Fosos kellu jkanta Ivan waħdu. Ħanajdlek ħafna nies kantaw dik is-song. U mhux għax Ivan. He has the best interpretation of Can't Afford to Lose. U hekk qatt niġini qesjin. Dik is-song tista' tkun tiegħu. Għala ċawsli daħlila is-song fema minn kull kantuniera tas-sol tagħha. In a part of the song kisira ħafna ħjar milli nagħmel tajjeb. Can't afford to lose you after all this time. Li ma ġara fuq il-Fosos, John Lucas kien Malta, kien moment mhux ħażin u kanta ma' Ivan fil-kunċert li taw ħalaxa. If I can have the love. Hemmhekk naħseb kienet ħolma li seħħet għal Ivan. Thank you. Uflena niftakar fih. Fuq il-Fosos, Ivan mhux diska ta' John Lucas biss ikanta mill-Limodġi. Fost ħafna diski bl-Ingliż, Ivan ikanta xemx. Xemx mill-sabiħa
Meta ikunu qegħdin jaħdmu fuq il-set list għax-show, dejjem naraw kif nistgħu ndaħlu xi ħaġa differenti. Jiena nħu pjaċir, jiena I'm proud, per eżempju, meta nara nies jifirħu għall-kanzunetta Maltija wkoll. Hija xi ħaġa sabiħa li jkollok xi ħadd li jkun ħallina u l-memorja tiegħu għadha qed tiġi meqjusa importanti ħafna anke sal-lum. Di xemx ta' Dominic hija tant tal-qalb Ivan illi wasal biex ukoll kanta flimkien mal-orkestra kbira waqt Rockestra f'Settembru ta' qari. Winter Moods, grupp li ilu jdoq għal aktar minn 25 sena. Fil-band insibu membru li għalkemm ma kienx idoq minn dejjem ilu mal-Winter Moods mill-bidu tagħhom. Etienne Robinic. Etienne huwa t-tieni wilt tal-familja Robinic mill-Isla. Aħna konna isna il-lemin u x-xelluk, ix-xemx u l-qamar, fejn kun hemm wieħed ma jkunx hemm ieħor. Tant kien makak illi kien il-praspuri kien idawwarhom biex nagħmelhom jien u kien jorok idejh u kont naqlaq ħajja. Etienne minn dejjem kien iħobba l-mużika. Kienu jkun ħafna magħhom, però kien iktar bħala a technician. Imma kif minn technician Etienne spiċċa jdoq mal-band? Kien hemm keyboardista Artur Stanicic li kien wieħed mill-fundaturi li kien telaq mill-band jekk nisser żball kien emigra l-Awstralja. Hija li dejjem kien magħhom u jċekċek lem u jċekċek law daqsxejn fis-sound u jgħinhom lemmu law. Kien isu wara daqsxejn xewqa. Jew paċenzja ħafna bina u taqbiżlu darba f'xahar imma jkun isu bil-menopawża ngħidu, ma nafx kif tgħidilha. Għalkemm huwa bniedem ta' ftit kliem, kelma waħda tfisser bibja. Tejtu u tikkritikah u hekk. U mbagħad jgħidlek vers jew ġiex kelmiet u jalaqlek ħalqek itik knockout u għaskun tafx se tirrispondi. Min dejjem konna fejn doqqu jiġu ħbieb, jiġu nies ġodda, nsiru ħbieb magħhom. Filli namlu kunċertu jkun hemm mitruħ, filli tara dawk in-nies kollha quddiemek hija esperjenza, hija feeling, emozzjoni li laqas issa nispremi. Aħna nisma' mulin li iktar ma jkun hemm nies jenġojjaw il-music tagħna, iktar ħanatu show tajjeb żgur. X'inhu l-fen? Il-fen huwa dak il-bniedem li anka jkollu ammirazzjoni lejk għal xi ħaġa li inti qed tagħmel u allura għal xi ħaġa li huwa qed jieħu minn għandek. In-nies ituna kuraġġ lilna. In-nies illum għandhom l-għażla. Again, having said that, ġenerazzjoni żgħira llum iridu l-lokal, iridu jagħtu ċans il-lokal, taraf kwalunkwe qasam. Imma lokal tajjeb. Hija sorpriża kbira. Ma konniex nistennija. Jiena kont ngħid li aħna pereżempju minn 25 sa 40. Imma l-ispett. Il-ġenerazzjonijiet huma tiskanta hemm varjazzjoni kbira ta' ġenerazzjonijiet li jiffollowjaw din il-mużika. Intom il-main inspiration tagħna. Il-fans tagħhom ma jgħidulhomx bħala fans, jgħidulhom bħala ħbieb u dik hija xi ħaġa li tnaqqas dak id-distak bejn intom li qegħdin hemm u aħna li qegħdin hemm. God bless you and thank you for coming. Ivan jikteb diski, Ivan joħloq diski u melodiji li n-nies jirrelataw magħhom u jagħmluhom tagħhom. It's all about love. It's all about faith. It's all about dreams. The feel the same. Ħafna mis-songs il-kbar, meta tkantom isek titkellem xi ħaġa fuqek. Meta dik taħdem, you have a connection with the song. U dik is-song tfakkrek f'xi ħaġa f'ħajtek li ħadib tiftakar għal dejjem. It's all about love. It's all about faith. It's all about dreams. We feel the same. L-emozzjoni hija parti integrali mill-karattru tiegħu. Issa l-emozzjoni jista' jesprimiha f'diska. You're my Neverland. You're my Neverland. They write good music, they write good lyrics, they
they project, they touch the people. It's all about you and I. U hemmhekk naħseb huwa il-parti spiritwali ta' Ivan. Ivan kien jaħdem ma' Norman Hamilton. Ta' Ivan kultant għax kien ikollu l-mużika tant tal-qalbu kont narah li forsi jibda jikteb xi ħaġa Ivan għalli għaddardi. Jiena, per eżempju, għandi problema kbira nikteb a happy song. Meta nibda niftakar f'affarijiet li għaddejt minnhom, li ġeneralment huma affarijiet ta' dbejja. Tiġi l-muża li nikteb daw il-ballads. Il-lirika hija ħajja ta' kuljum. Hija ħajja ta' kuljum tal-membri tal-band, hija ħajja ta' kuljum li tara fit-triq, hija ħajja ta' kuljum li tara l-isla, hija ħajja ta' kuljum li tara l-belt. Hawn naraw li l-Wintermoods jippreżentaw l-album Argento lill-President ta' Malta, George Abela. Il-kanzunetti ta' dan l-album inkitbu mill-grupp kollu, wara l-kunċert li kienu għamlu fil-Vallet ta' Waterfront. Bdejna kunċert is li għaddiet, 3 ġimgħat, wara dak morna songwriting għall-album, bdejna rekordjaw il-proċess tal-album, bdejna naħdmu fuq dal-kunċert, ġifieri kienet ngħidlek sena gazza. F'Argento għamlu xi xhur l-istudio. Għamlu xi xhur letteralment l-istudio ġurnata sħiħa, ġifieri għamlu xarej sħaħ, 3 xhur sħaħ. Dħalna ġo farmhouse, fajna hemmhekk relax, kuljum nitefgħu fil-għaxijiet hemm u bdejna nikbu d-disku. Ġast kemm fajru bla doċċ u joħroġ nirrekordjaw ħafna memorja u mbagħad naqbduhom u morna l-istudio. The album was made in a different way this time because we basically lived in the studio for a long time. Kenna ċans li morru ġo l-istudio u ngħixu hemmhekk, dik kienet xi ħaġa li qatt ma ħlumna. Melvin ukoll ħobb jikteb il-mużika, imbasta jkun waħdu. Ġilija jġuħ momenti jingħalaq, x'qas inkellmu jiena xejn, jixel ix-xema, joqgħod għall-kwiet u joqgħod waħdu. Għal Melvin il-kitara qisha membru tal-familja. Il-music hija parti minn ħajtu, ma joqgħodx mingħajr music f'ħajtu. Għandu l-kamra tiegħu mill-kitarri, il-music, iżhom kollox ġo fiha. Għandu difett, jinsa ħafna l-affarijiet warajh, jiena fil-fatt dejjem Mel, ġibtu hekk, dejjem. U naqgħod traskurat. Minnu l-iktar dixxiplinat? Jiena. Affarijiet materjali u li jinsa, mhux affarijiet li għandhom xaqsm xogħol għax huwa vera responsabbli għandu xaqsm music. Materjali pereżempju mobile, wallet, nuċċali tax-xem, dawk it-tip affarijiet. Beverly Kutajjar hija l-aktar minn 11 sena backing vocal ta' Wintermoods. Għalija kienet ċaġa kbira ħafna li tħalt mal-Wintermoods. Niftakar li Ivan kirra nifxi program ta' television kienu ġew jagħmlu feature fuq band li kont inkanta magħha qabel. U kien saqsini fej kont itqajt mew jekk kien kunx interessata li nkun backing vocalist tal-darba. U wara li spiċċa dal-gig kien qalli s-sinti permanenti magħna u dan kien kważi 11 senilu. Jiena ma nkunx f'kull rehearsal, ġeneralment jisu xarej qabel xi konsert nibda nkun regolari spiss hemmhekk. F'Wintermoods kulħadd għandu kontribut differenti tiegħu. Iżda kif iqisu lil xulxin il-Wintermoods? Noħorġu dak li għandna f'qalbna u aħna familja qabel aħna band, dak huwa sigrit. Aħna familja, more than a band, we're very, very close. Namlu ħafna affarijiet fl-imkien, noħorġu, mmorru nsifru, weekend breaks. Mhux qed ngħidlek ma jkunx hemm ġlied bħal kull familja. Kultant għamin jinqala xi waħda dak titlalu, ma bħal aħwa, jiġġieldu llum għada jkunu qegħdin jisanqu jerġgħu, di tiġri kull imkien. Ġieli ma qablux bejniethom. Bħalma ġieli ma qabilx magħhom id-DJ Joe Tanti. Meta ġew Wintermoods ma' Evan, kien jiġi b'materjal peress li konna ħbieb. Kien għajlu ġew, isimgħu, konna nisimgħu ngħidlu xej. Awej, ġew, xej. Qatt fadal. Niftakar fi żmien sera, għadni sal-lum ma nniżilix dik it-diska. U kien jgħidli imma il-crowd iriduha. Well, this is a journey
We all must take, and each must go alone. Valur mużikali għalija jien, ġew tanti ġifieri, qed nitkellem fismi, ma fija xejn valur mużikali, sera. Meta ħareġ l-ewwel album Ġamejka u hekk għad iva. Bdejna naħdmu. Morning Ale. Meta ġib Morning Ale għalli isma' dan. Rema s-CD fuq il-mejda u tala għal-barra għalli hekk ma jiġbokx dan mhux se nkellmek itier. Ivan. U jien perċi ġibt xi imbarazz oħra għax kont antipatku hekk jien. U smajtu? U kienet l-ewwel darba l-istorja ta' 25 sena radio. Ma nżejjaqx nfakkariru. Fejn fi program wieħed daqqejt 3 diski minn l-istess album. Wintermoose ġieli anka użaw il-mużika tagħhom għal-an filantropiku. Konna ċivejna e-mail fej qalu li l-AAA kienu se jgħalqu peress li ma kellhomx biżejjed flus biex iħallsu l-kontijiet tad-dawli u tal-ilma dak iż-żmien. Konna ħaresna xulxin għandna tajt nippruvaw nagħmlu xi ħaġa, nippruvaw intellaw xi ħaġa u naraw nistgħu x'ngħinuhom. Il-climax tiegħu kienet konna tellajna konċert bil-parteċipazzjoni ta' mużiċisti oħra Maltin. U konna ġbarna through donations via SMS primarjament fuq l-14,000 lira Maltin. L-aħħar membru li daħal f'Wintermoose huwa drummer Carl Fenech. Karl taġġen, Karl li ġismu ma tkun għalaq xi ħaġa, jaġeb li jagħmel bidu dik l-unika problema. Kif ngħidu wara dik ħassirek, min jaf kieku qed tifhem ġifieri kull. Integra ħafna mal-band, ġifieri mhux ma tajtx għax ilu sena biss ħassax il-band ovvjament ilha 25 years u l-aħħar membru l daħal. Bħala tifel, Karl ma tantx jidher li kien imqareb għax kien abbati. Hawn naraw mal-Papa Ġwan Pawlu II waqt iżjara f'Malta tal-1990. Karl minnu il-karattru tiegħu mużikali ħafna, ġifier minn dejjem iħobb il-mużika. Meta beda jikber, il-mami kienet batitu skola tal-mużika u dak iż-żmien kien beda jitgħallem id-drums, tgħidlix għalfej, jiġifieri jogħġbu drums, dak iż-żmien kienu jitgħallmu l-pjano, l-kitarra u tgħallem id-drums. Kien beda idoq bħala drummer meta kellu 15. Kien f'xi faqda tal-Knisja u kienu bdew jagħmlu Christ Baths. Aħna noqogħdu tal-Ibraċċ u kien ħarġet mill-parroċċa ta' tal-Ibraċċ iż-żgħażagħ tal-parroċċa kienu għamlu dal-kunċert. Iżda meta Karl kien iżgħar kienu joqogħdu bħal qormi. Jew issibu għand tal-ħobs jagħmel il-ħobs, jew issibu għand ġo xi razzett, jew toħroġ barra tara ħaddej fuq xi żiemel. Karl għandu nannuh magħruf, speċjalment fin-negozju tal-lukandi. Nannu Tomas Fenech. Jafu ħafna nies. Karl ukoll qabad karriera fil-lukandi. Naturalment mar l-ITS, war l-ITS mar ġo Hotel School l-Iżvizzera u gradwa minn hemmhekk. Naħseb li Karl inaqqat mal-Wintermoose kienet ħolma lih. It was I think a dream come true. U dal-waqta tal-ħolma oħra ta' Karl. Karl ħajjiżżewweġ f'Marzu li ġej. Naħseb jibqa' jdoq Karl għax il-mużika qiegħda fih. Karl easy, xalatur, kull fejn imur iddaħħaq. Jiġifieri iqajmu post. Imma kien hemm żmien li għal Karl xejn ma kien tad-daħk. Beda jippraktissja magħhom bdew jippreparaw għal kunċert li kellu jsir fuq il-Fosos. Imbagħad f'Diċembru ta' wara ġini il-Papa tagħna. Xokk kien għalina, speċjalment għalih li għatu irid jagħmel ħajtu. Ħabat tajjeb li Karl kien parti mill-Wintermoose f'dal-mument, għax seta' jdur fuq nies maturi u naħseb l-iktar mument li sabhom kien f'dak iż-żmien. Kif eżatt tispiċċa l-kunċert ċempilli, konna sejrin qasadna ħriġna mill-Fosos u għatlu għalija waħda saħdejna u kif rani beda jibki għalli
il-pa kimmi ħassu irnexxa, il-pa kimmi għajda il-pa ġalni namela jaħasra ġifiri li għamela għalih hekk. Naħseb kien emozjonat ħafna. Living out night without a sunrise. Fl-istess żmien, anke Joseph li jdoq il-bejż jgħaddi mill-istess esperjenza. Mititlu ommu. Kien viċin ħafna l-kunċert Fil-fatt darba minnhom baqa' ġej l-isptar bil-make-up kollox. Joseph għandu vera karattru b'saħħtu, ħafna. Għax biex tkun għaddej minn dak kollu, u tibqa' għaddej. Għal Missir Karl u għal-om Joseph tinkiteb diska. Miss You. I miss you. Bilux tlift il-missier u kienet daqxej diska li kienet daqxej dik. Tfakkarni ħafna f'ommu, kanzunetta Miss You u kull darba li nismaħħa nikbi. Meta jibda jkantifan, bat nikbi qed ngħidlek, bis-serjetà bat nikbi. Il-kantanta Wintermoods, Ivan Grek, ukoll tilef il-lommu. Tilef il-lommu Doris meta hu kien għadu żagħżugħ. Dak iż-żmien flimkien ma' raġel tiegħi Norman konna maħnis biż-żewġin dak iż-żmien. Konna qegħdin nagħmlu sibtijiet flimkien u t-television u speċi ċemplu r-raġel li l-mama tiegħi kienet mietet wara qed nagħmel programm jiena. Iżda dwar dan nitkellmu aktar tard. Nitkellmu wkoll dwar is-suċċess ta' Wintermoods bid-diska Marigold. U postijiet u okkażjonijiet differenti fejn indaqqet. Iżda qabel nifqu, il-mużika ta' Wintermoods spiċċat ukoll fil-films. Il-kanzunetta Adrenaline hija soundtrack tal-film The Lost Treasure of Knights Templar, film Danis li ħareġ fis-sena 2008. U mużika tal-Wintermoods intużat ukoll f'Heroes in the Sky, dokumentarju dwar Malta fil-gwerra. Qabel nifqu naqtaw ukoll kurzità. X'qal Norman Hamilton l-ewwel darba li ra lil Josette oħt Ivan Grek. Josette kellha 12 sena u kienet qed tieħu sehem ġo festival. Niżlet, kelmet il-lomma, il-mama tagħha qiltla hawn Norman tisma' programmi tiegħu inti għattila ħaj, okej? Hello. Baqgħet sejra l-affarijiet tagħha. Baqgħet għattila Doris, dit-tifla la tikber niżżewwiġha. Dana kellha 12 sena. Żewġitni meta kellha 29. Il-biografija tal-Wintermoods tkompli dalwaqt. Il-kantanta Wintermoods Ivan Grek mill-Isla. Aħna konna sittaħwa, oħti sena u nofs ikbar minni jiena u warajja kien hemm diġà 3 subien, kollha wara xulxin. U meta il-mama kien se jkollha tarbija oħra, ovvjament, speċjalment jiena oħti, xtaqna li t-tarbija li jmiss tkun tifla wara 3 subien. Imma ġiet tifel. Kien tifel pjuttost fuq tiegħu, imqareb imma jagħmellek xi ħaġa u ma jinkixifx li hu. Aħna familja kollha nħobbu il-mużika u tiskanta kulħadd iħobb mużika ta' ġeneru differenti. Jiena kont inkanta minn kelli 6 snin. L-Isla peress fejn konna nqogħdu aħna kien hemm is-sede tal-Azzjoni Kattolika u ħafna mill-kantanti ħarġu minn hemmhekk jiġifieri u kien ikanta kull sena f'dan il-festival. Għandu vuċi li għal-kemmi monotone, it's a rock, ear-friendly, distinctive voice, which I think is part of his success. Ivan huwa rasu jibsa, ħafna, u determinat, ħafna. Imma dak huwa parti milli enu jikseb suċċess f'ħajtu. Ivan għamel żmien joqgħod fid-dar ta' Norman u Joseph Hamilton. Ġi għal-ġimgħa biex ngħidlek u spiċċa illi għex magħna ftit aktar minn 13-il sena. U ġifieri għalhekk katlek fil-bidu illi ċerta mużika
nafa titwilet. Jiena mill-Isla. Ġifieri l-Livan u l-Wintermoods naf bihom minn meta kont għadni żgħira. Imma ma kontx nafu l-Livan dak iż-żmien. Jiena ntqajt as such ma' Ivan meta Wintermoods kienu għadhom kif ħarġu Morning Gale. Kont mort kunċert tagħhom. U wara l-kunċert bdejt nitkellem ma' Ivan. Minar ma naf, minn dakinhar, bdejt nidħol ftit u nejn il-Livan, għax dak iż-żmien Ivan kien ovvjament jimmanagġja l-bandu. L-unika argumenti li kolli mal-mara jena, this is true, l-unika argumenti li kolli mal-mara, u argumenti kbar ma jkunu. Ara, f'ħajja normali, nejti hija m'hemmx itwaqqa tazza forsi naqbad najja ta' forsi ġara xi ħaġa l-argument li imma meta niġu fuq il-band ikonna gwerer. Top il-Livan, hija miż-żewġa l-Livan, però top il-Wintermoods u nistgħu ngħidu li hija miż-żewġa Wintermoods kollha fix-xogħol tagħha. Ħafna jistaqsu għala l-Wintermoods qatt ma daħlu għal Eurovision. Jgħidilna li Ivan. Hemm other ways li speċjalment jistgħu jgħinu l-kultura Maltija anki tal-bands. Però ma żara kasser biex nagħmel ieħor għax dak tal-Eurovision huma kantanti kollegi tagħna. U jekk dak huwa l-outlet u l-isfok tagħhom u l-way li juru lilhom infushom mal-Ewropa, noħlom li mmissu, dak nawguralhom u dejjem wara l-Eurovision naraħ jien hawn peċin dejjem meta Malta tiġi quddiem. Però sar joke. Tista' timmaġina jiena immur Marigold li hija diska deep u belli tajba u nikkompeti ma' Muppets. Lura f'żożitu, ta' 16 sena Ivan imur li jgħix l-Awstralja. Minn dak il-bot kollu, tasallu aħbar kera minn Malta. Sfortunatament, meta kien qiegħed l-Awstralja, il-mama tiegħi mietet. Ġifieri hija ma laħaqix. U meta ċemplulu l-mietet il-mama kien qiegħed l-Awstralja, ġifieri nista' nimmaġina x-xena meta qalulu li mietet il-mami u dan irid jiġi minn dak il-bot kollu jerġa' lura biex jiġi jerġa' Malta. Il-mama kellha 53 sena. Kienet xi ħaġa ġifieri ma konniex qed nistennewha, ovvjament. Doris Gregg kienet mara sempliċi, mara ta' stamina kbira, mara li kienet tagħmel minn kollox għall-avanz ta' tfal tagħha, 6, rabbietom, rat li ma kien jonqoshom xejn. Daqqa kbira li qatt ma se jirkupra minnha. Kienet tfisser ħafna li kienet tissapportjah fil-ħolm tiegħu. Fil-fatt ħafna mis-songs ta' Ivan kieku ma ġraċ disgrazzja biex ngħidlek qatt ma kienu joħorġu mill-ġewwini tiegħu. Għal ommu, Ivan jikteb kanzunetta. Marigold. Meta kiteb Marigold, konna qegħdin id-dar kont hemm jien. Ivan kultant jingħalaq fil-kamra fejn għandu l-keyboards u ma taraħx ġurnata sħiħa ġifieri, la joħroġ biex jiekol, la joħroġ biex jixrob jingħalaq hemmhekk ġurnata sħiħa. Dil ġurnata partikolari kien qiegħed hemm f'nofsinhar ta' filgħodu ġie għalli isma' di. U semmali l-mużika li jien mill-ewwel laqtitni. Kien għadu kif għamel xi sigħat jara ritratti antiki tal-mami tiegħu mal-mami tiegħu. In-nies jagħmluha tagħhom. U materjali kemm għandhom żmien in-nies. Kun hemm anke nies li jixxejjew il-problemi tagħhom miegħi umana. Ġifieri daqshekk hija deep. Marigold hija diska tant emozjonali. U mbagħad min-naħa l-oħra għandek it-Teatru Grandjuż tal-Manuel li huwa l-eqdem teatru fl-Ewropa. U qed tieħu mużika moderna, mużika rock f'dan il-post li huwa daqshekk ċelebri. Kienet combination li ħadmet. Fil-video ta' Marigold tieħu sehem ukoll Josette, oħt Ivan. Kienet f'waqta li jiena nkun fil-video nirrappreżenta l-mama apparti li jira wkoll jgħidu li nixbaħ ħafna l-mama tiegħi. Doris kienet meta mietet propju Josette illum il-ġurnata. Marigold titkanta wkoll fil-funeral tad-deputat Karl Kirkhope.
Fl-imqabba titkanta wkoll mal-banda u ma tenixja. Ma' Ivan, Marigold titkanta wkoll minn Joseph Calleja. U saħansitra mill-kantant Taljan Claudio Baglioni. Min barra ma' Claudio Baglioni, il-Winter Moods intaqgħu ma' ħafna artisti internazzjonali. Band Maltija li tagħmel kunċerti kbar. Band Maltija li tiġbor follow kbar. Il-Winter Moods. Winter Moods. Traduzzjoni bil-Malti tiġi burdati tax-xitwa. Naħseb li huma burdati għall-istaġuni kollha. Xi ħaġa li ħarġet mill-isla u tiqpa sinonu ma naħseb mal-isla. Jien nara storja ta' suċċess kbir. Kieku ħanibda banda illum, naħseb l-ispirazzjoni tiegħi għandha tkun il-Winter Moods. Winter Moods are bigger than U2 in Malta.